F'xogħol li fimt li ħafna nies għadna ma wasalniex magħhom. U għadna ma lħaqnihomx u dawn f'xogħolna rridu naraw li jibqgħu quddiemna. In-nies tawna l-fiduċja f'dawna biex nieħdu ħsieb pajjiżhom. B'rispett sħiħ irridu nsarfu din l-istess fiduċja billi nisimgħu aktar, nifhmu aktar u fuq kollox biex nieħdu deċiżjoni taqlin u nofru tagħmal lil dawn in-nies ukoll. Il-manifest naf li tħejja f'dan l-ispirtu li ħares lejn il-futur, lejn dak li ġej u x'pajjiż irridu nħallu. Personalment nixtieq nirringrazzja lit-tim li ħadem bisħiħ fuq il-manifest u naf għax naf personalment kemm saret ħidma biex l-idea ta' kulħadd jiġu inklużi u studjati. Manifest l-istess li ħares b'entużjażmu iżda b'responsabilta'.